Il-pont fid-Danimarka li jaqgħat il-gżejjer ta' Zeeland u Funen spiċċa inbidel f'xena tal-biża' kmieni l-erba' filgħodu wara inċident ikraħ li fih ferrovija ħarġet minn fuq il-linji u 6 persuni tilfu ħajjithom fl-istess traġedja 16 oħra ndarbu. It-traġedja seħħet fuq il-pont magħruf bħala l-Great Belt Bridge wara li merkanzija minn ferrovija li kienet qed tġorr il-birra għal xi raġuni laqtet ferrovija tal-passiġġieri li kienet għaddejja fl-istess ħin waqt maltempata qalila. Fuq il-ferrovija tal-passiġġieri li telqet minn Odense kien hemm aktar minn 130 persuna. Il-ferrovija tal-passiġġieri kienet sejra fid-direzzjoni tal-kapitali Copenhagen. Il-kapitali Daniża tinsab fuq il-gżira ta' Zeeland fil-waqt li Odense tinsab fuq Funen. Minn dan il-pont jgħaddu kemm ferroviji kif ukoll karozzi. Minħabba l-maltemp li kien hemm is-servizzi ta' emerġenza sabuha diffiċli sabiex jaslu fil-post, tant il ħafna mill-passiġġieri damu sigħat maqbuda fil-vaguni. Ir-rotta tal-ferrovija ingħalqet kompletament filwaqt li ngħalaq ukoll l-aċċess għal karozzi li jaqsmu dan il-pont ta' kuljum b'mod regolari. Il-Prim Ministru tad-Danimarka qal li dan l-inċident ħasad pajjiż sħiħ. Rasmussen saħaq li dan il-każ kien ferita għal ħajja ta' kull Daniż. Filwaqt li il-Prim Ministru tal-Iżvezja iddeskriva dan il-każ bħala inċident terribbli.